20 ta' ħaddiema tax-xatt jew inkella werrieta tagħhom il-ħamis ħarġu jipprotestaw biex jieħdu dak li ħaqhom. Flus mill-fond tal-pensjoni u kontingenza li kien maħluq apposta biex meta ma jibqgħux jaħdmu dawn il-ħaddiema ikollhom xi ħaġa taħt rashom. Ma' One News il-ħaddiema jgħidu kemm kien diffiċli biex f'dak iż-żmien iwarbu parti mill-paga tagħhom biex jaħsbu għal quddiem. Flus tagħna rridu noħduhom dak suppost tagħna. Li sar issa l-gvern ma nafx jafqed iżombi biex ma jtinix il-flus. Badajna għalihom u jekk għandna dritt għalihom neħduhom. Għad-drittijiet tagħna u ta' messerijietna. Daw flusna u ma qed nieħdu xejn minnhom. Għadejna l-flus missierna, missieri kien jaħdemaw. Ġenieqes, għaliex inna daqshekk għaddejjin fihom dal-affarijiet. Ma nafx. Jiena m'iniex ħaddim tax-xatt. Ħassejt li dan nies għandhom jieħdu li ħaqhom. Il-ħaddiema żammew kartelluni f'idejhom bil-frażijiet Prim Ministru ma ġejx fiċ-Ċina tagħna, Prim Ministru ma tridx triltaqa' magħna, irridu dak li sraqtilna. U aħna nagħmlu l-kontijiet fl-elezzjoni. Inti nerġa' ngħiduha għandhom l-arma tal-poter, daw in-nies għandhom l-arma tal-vot. U għalhekk daw in-nies mhux ħajdumu ħafna ġimgħat u ħafna xhur milli jagħmlu l-kontijiet miegħek sur Prim Ministru. Fit-tmiem protesta li telqet mill-Workers Memorial Building għal Kastilja, Tony Zarb spjega li diġà nbagħtu 8 ittri lill-Prim Ministru u llum ġiet ppreżentata l-aħħar ittra wara l-protesta. F'din l-ittra qed jintalab biex il-Prim Ministru sal-aħħar tax-xahar jiltaqa' mal-eks ħaddiema ħalli tinstab soluzzjoni barra mill-qorti. Aħna qed nitkellmu miegħek irridu nsibu soluzzjoni. Indubu kemm indubu niddiskutu, aħna lesti li nagħmlu lejl u nar bis-sib bil-ħadd kollox biex insibu soluzzjoni. Mhux minna joqqos il-balluf saqajk fil-Prim Ministru jekk titfera tittamel ġustizzja ma' daw l-eks ħaddiema tax-xatt.